Pressjoni kbira fuq il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen waslet biex il-ġimgħa d-dieħla tiffaċċja vot ta' sfiduċja għat-tmexxija tagħha fil-Parlament Ewropew. Skont rapporti fil-medja internazzjonali, il-mozzjoni ġiet iffirmata minn 79 membru parlamentari ftit aktar minn kemm hemm bżonn biex issir tali proċedura. Nhar it-tnejn fil-plenarja tal-Parlament Ewropew fi Strasburgu se jsir dibattitu dwar il-kariga ta' von der Leyen da fil-waqt li 3 ijiem wara jittieħed il-vot fil-konfront tal-Ġermaniża. Von der Leyen għadha kemm bdiet it-tieni terminu tagħha s-sena l-oħra bl-appoġġ tal-istess Parlament Ewropew wara li serviet fl-irwol ta' President tal-Kummissjoni Ewropea wkoll bejn l-2019 u l-2024. Din l-ewwel darba fl-aħħar 11-il sena li President ta' din l-istituzzjoni Ewropea se jgħaddi minn vot ta' sfiduċja.